Tala privata li l-backbencher nazzjonalista Franco De Bono beda l-erba' filgħaxija f'Ruma kif kien mistenni spiċċat fiċ-ċentru tal-aħbarijiet u dan fid-dawl tal-aħħar żviluppi politiċi illi tagħhom l-istess De Bono kien protagonista meta ddikjara li jinsab lest ma jagħtix iktar appoġġ lill-Gvern jekk il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern sa tmiem din is-sena kif wiegħed lilu b'mod personali. Mistoqsim lill-mezzi tax-xandir dwar iż-żjara tiegħu f'Ruma, Franco De Bono wieġeb li huwa għandu dritt talab tala privata bħalma l-Prim Ministru kellu dritt li qatta l-vakanzi tiegħu ma' martu fil-Palazz tal-Gergenti. Il-kwistjoni saħaq il-backbencher nazzjonalista mhix waħda dwar Franco De Bono, iżda hija waħda dwar il-ġustizzja, il-qrati, il-ħabs u l-pulizija fost oħrajn. Għal daqstant żdied Franco De Bono il-mistoqsijiet għandhom isiru mhux lilu iżda lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi u lill-Ministru Carmen Sudbonnici li fi kliemu għandhom it-tweġibiet kollha għal mistoqsijiet dwar l-oqsma tal-ġustizzja u l-intern. Il-backbencher nazzjonalista reġa' sħaq li huwa kellu wedem il-Prim Ministru illi sa tmiem is-sena se jaqsem il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern u għalhekk issa din għandha titwettaq. Minn meta kien iffaċċjat bl-ultimatum ta' Franco De Bono iktar minn ġimgħa ilu illi mill-ġdid kixef beraħ l-instabilità tal-Gvern, Lorenz Gonzi ma għamel ebda dikjarazzjoni pubblika. Spikka wkoll iskiet tal-Ministru Carmen Sudbonnici li sal-lum huwa responsabbli mill-Ġustizzja u mill-Intern, għalkemm sorsi informati sew jgħidu li internament huwa għamed il-pożizzjoni tiegħu ċara illi ma jaqbilx mal-proposta illi qed jagħmel Franco De Bono.